Il-kampanja ta' Chris Said li qed jikkontesta tmexxija tal-Partit Nazzjonalista hija mħassba bl-effett negattiv li kellha Daphne Caruana Galizia fuq il-kandidat tagħhom. Ftit jiem qabel ma t-tesserati jivvutaw użaw lill-avukat Malcolm Mifsud biex fit-Times of Malta jikteb artiklu bit-titlu Daphne's Not Contesting. Fih Malcolm Mifsud jiddeskrivi lil Caruana Galizia bħala ġurnalista li titlef l-oġġettività ġurnalistika tagħha għal ġlidiet u kruċjati personali. Jipprova jikkritika mingħajr ma jattakka wisq għaliex konxju li fil-Partit Nazzjonalista Caruana Galizia kienet u se tibqa' persuna importanti. Jgħid ukoll li mhux sigriet li jdejjaqa kull men fil-Labour u sansitra jnota l-popolarità tagħha fil-Partit Nazzjonalista. Malcolm Mifsud jipprova jiskuża mill-ħtija għat-telfa tal-Partit Nazzjonalista u mbagħad jgħaddi biex jagħmilha ċara kemm qed tinkwieta lil ta' Chris Said. Jinnota l-argument li biex wieħed iwaqqaf lil Caruana Galizia għandu jivvota lil persuni li qed tattakka, f'kelma waħda lil Adrian Delia. Però Daphne mhijiex tikkontesta din l-elezzjoni. Kitab Malcolm Mifsud dwar dik li meta tattakka l-Labour għandha l-appoġġ ta' żewġ kandidati li qed jikkontestaw. Mhux l-inqas Adrian Delia li fl-aħħar ġimgħat tkellem dwar il-bżonn li jkunu wara Daphne meta jkun hemm bżonn u sansitra prova jiltaqa' magħha biex jikkonvinċiha ma tattakkax. Malcolm Mifsud għadha biex ikkonkluda li jivvota lil Chris Said iżda mhux minħabba Daphne, dan għaliex Delia ma telax tarġa'. Qal illi Delia kellu jaħdem fl-istrutturi l-ewwel, għaliex jekk taħdem fl-istrutturi wieħed jista' jidentifika jekk hux hemm għal ego trip jew inkella trid tibdel id-dinja.